Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qed joqgħod iżjed fuq li jgħidulu dawk mill-fazzjoni tal-establishment, magħrufin ukoll bħala dawk mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil, waqt li joħodha qatt-tabla ħabel kontra dawk li qed iwarbu lill-Partit Nazzjonalista għax kienu ta' Adrian Dalija. Żvelat dan il-gazzetta kulħadd, hekk kif irremarkat li fl-isfond tal-ġried kbir u riżenji fil-Partit Nazzjonalista, il-fazzjoni ta' Simon Busuttil qed tgħid li min qed jitlaq u jabbanduna l-partit qed jeqret fil-vojt. Fil-ħarġa tagħha tal-ħadd il-kulħadd spjegat lis-sorsi tagħha fid-dar ċentrali dejjem qed isostnu li qed jistennew aktar riżenji. Madankollu quddiem dan kollu, fuq il-kap is-sorsi tal-gazzetta sostnew li mhux jara l-kitba fuq il-ħajt. Fil-fatt l-istess sorsi spjegaw kif li dak meqjus bħala kap taċi qed joqgħod għal dak li qed jgħidulu ta' Busuttil u ma joqgħodx jiffitta, speċjalment meta jwarab lil xi ħadd li kien ta' Adrian Dalija. Anzi jingħad li lil dawk li kienu ta' Dalija għandu joħroġ iweġibhom u juri li rridni tal-partit issa reġgħu qegħdin fidejn dawk li dejjem iddettaw x'għandu jsir fid-dar ċentrali. Hawnhekk il-kulħadd tirreferi għal każ li ddomina l-aħbarijiet fl-aħħar ġimgħat, dak tal-eks viċi kap nazzjonalista Robert Arrigo. Arrigo kien qal kif huwa kien twarab mill-Partit Nazzjonalista u saħansitra qal li qalulu li huwa tajjeb biss biex jiġbor il-flus. Jiqpalek dik id-dieqa, dik it-toma qarsa ta' xi ħaġa li inti ħabbejt tant. Kont kapaċi niġbor il-flus biss, jgħiduli. Madankollu Bernard Grech kien qal li dan mhu veru xejn. Mhu veru xejn. Il-kulħadd tagħmel referenza wkoll għal mod ta' kif Robert Arrigo giddeb lil kap Bernard Grech dwar il-proċess intern li għaddiet minnu s-sidku tan-naxxar Emery Muscat fejn Akadami. Proċess li Arrigo kien qal li ilu l-intemm u Grech iżda żamm kollox għax il-konklużjonijiet ma kinux kif xtaqu. Fil-fatt wara li xurilu kien talab lil Muscat fejn Akadami biex tirriżenja mill-pożizzjoni minħabba konflitt ta' interess deċiżjoni tal-Kunsill li tmexxi, il-Kumitat ta' Dixxiplina u Etika tal-Partit wasal biss għal ċanfira fil-konfront tagħha. Madankollu l-kulħadd ma tiqafx hawn, hekk kif issemmi numru ta' instanzi oħra li involvew persuni oħra li rreżenjaw mill-Partit Nazzjonalista, fosthom Andre Grech, Rosalind Borch-Knight, Daniel Attard, Jonathan Dingley u l-eks deputat nazzjonalista Mario Gallia. Dan tal-aħħar ftit qabel l-elezzjoni ġenerali kien iddikjara li l-Partit Nazzjonalista u dawk qrib it-tmexxija l-ġdida għaddew minn infern sħiħ. Riċentament f'intervista fuq l-Istazzjon Nazzjonali għalhekk ukoll dwar ir-riżenja tiegħu. Konti li naħseb fuq ċirkostanzi fil-partit ma jinunix u kollu, ġiviri bdejt nħossni li l-mentalità li sfortunatament għadha tipprevali mill-li saħn expired u ma nix nofru u allura għamlu li iktar faċli l-partit biex nitla.